Ir-rumanz Il-Gaġġa, miktub minn Franz Sammut, huwa wieħed mill-kotba li ħallew timbru b'saħħtu fuq l-istorja tal-letteratura ta' pajjiżna. Fir-rokna li jmiss, se nagħtu ħarsa lil dan ir-rumanz feluq il-50 sena mill-ħruġ tiegħu. Il-Gaġġa ta' Franz Sammut bla dubju ta' xejn huwa marbut ħafna mal-istorja tal-klabb. Huwa fil-fatt l-ewwel pubblikazzjoni, l-ewwel ktieb li l-klabb ħareġ 50 sena ilu, fl-1971 f'April. Ovvjament ir-rabta tagħna hija waħda emozjonali ma' dal-ktieb għax hemmhekk ħriġna f'perjodu fejn ma kien qed isiru l-ebda pubblikazzjonijiet rumanz u għaż-żmien li ħareġ kien anki rumanz realistiku forma kontemporanja ħafna. Il-klabb rid jagħti ġieħ bekk. Il-awturi ġodda emerġenti li kien hemm 50 sen ilu, però fl-istess ħin jirrispetta wkoll l-awturi li kienu ġew warah. Il-pjan kien li noffru librerija sħiħa lill-poplu Malti. Fil-fatt wara Il-Gaġġa ħriġna antoloġija ta' poeżiji mas-sejħa ta' Tnabar li fiha kien hemm poeżiji ta' Mariozzo Zoppardi, Oliver Friġġieri u Achille Lemizzi, u mbagħad ħriġna traduzzjoni ta' Giuseppe Quilina ta' xogħlijiet ta' Loren Ropa, lejn Tnissil tan-Nazzjon ta' Henry Frendo li fih hemmhekk erġajna skoprejna lil Manuel Demek, u mbagħad l-isqaq ta' Giuseppe Ketkuti li Giuseppe Ketkuti kien wieħed mill-awturi veterani ta' dak iż-żmien. F'dawn l-ewwel 5 kotba qed niġbru diġà il-ġeneri kollha jew il-ġeneri ewlenin tal-letteratura Maltija: il-kontemporanju, it-tradizzjonali, it-traduzzjoni, il-poeżija u l-istorja. Ir-rumanz Il-Gaġġa huwa speċjali għaliex jirrakkonta il-vjaġġ ta' indipendenza ta' individwu, ta' bniedem egoċentriku, difettus, bħal huma l-karattri ewlenin kollha tar-romanz modern Malti. Ma dan il-vjaġġ ta' indipendenza li jagħmel Fredu Gambi minn bniedem li jgħix f'Raħal għal bniedem li jħoss li huwa magħluq fil-Gaġġa ta' Raħal u mbagħad fil-Gaġġa ta' Malta u jrid joħroġ minn din il-Gaġġa biex imur barra minn Malta jemigra u jimraħ speċi fid-dinja l-kbira. Fil-verità, aħna u naqraw ir-romanz inħossu li l-Gaġġa vera ta' Fredu Gambini hija gaġġa eżistenzjali, hija l-eżistenza tiegħu, hija l-ħajja tiegħu li jħossha bħala gaġġa. Forsi huwa l-egoċentriżmu tiegħu, il-fatt li hu medju wisq bih innifsu li huwa il-gaġġa vera illi hemm ħafna referenzi għalija anke fir-romanz innifsu. Imma mbagħad hemm ukoll l-indipendenza politika, il-dimensjoni politika li hija b'saħħitha ħafna fil-film Gaġġa li kien ħadem Mario Filippa Zoppardi bħala direttur, b'numru ta' studenti, b'riżorsi vera limitati, imma anki b'atturi verament bravi u stabbiliti li għadna nammiraw il-ħidma tagħhom anki llum anki f'dan il-film. Il-film ta' Mario Filippa Zoppardi huwa ferm iżjed politiku, soċjali u din id-dimensjoni però fir-romanz hija mrażna biex ngħid hekk. Fl-isfond tar-relazzjoni bejn Fredu u Rosa l-ewwel maħbuba tiegħu hemm il-ġlieda politika bejn il-Partit Laburista u l-Knisja Kattolika Maltija. Imma fl-aħħar tar-romanz id-dimensjoni politika, l-istorja ta' Malta, l-indipendenza ta' Malta issir ukoll protagonista tar-romanz. U allura għandek dak il-countdown famuż fl-aħħar tar-romanz minn numru 10 sa numru 0 illi minn banda jirrakkontana biex ngħidlek l-indipendenza, il-vjaġġ aħħari ta' indipendenza ta' Fredu Gambi. U mill-banda l-oħra jirrakkontana wkoll l-inżul tal-bandiera tal-Gran Brittanja, tal-kolonizzaturi tagħna u t-tluħ tal-bandiera Maltija. Stilistikament huwa romanz interessantissimu għal dak iż-żmien. Jibda b'din il-sentenza magħrufa ħafna li Peter Saracen Onglot kiteb fuqha fit-tul, jiena jien, full stop,
speċi stqarrija dikjarazzjoni ta' identità li nistgħu nitkellmu fit-tul fuqha fil-fatt Peter Saracino-Glott jiddiskuti din l-istqarrija importanti ta' identità u anki ta' konfini, ġifieri din hija d-dinja li fiha effettivament se jseħħ ir-romanz. Imma mbagħad għandek id-dimensjoni psikanalitika, speċjalment fejn jidħol is-sess u fejn tidħol is-sesswalità. Il-ġenerazzjoni ġdida ta' Maltin li qed jiskopru il-ġisem tagħhom, il-ġibdiet sesswali tagħhom, qed jiskopru r-relazzjoni tagħhom man-nisa u il-protagonisti li ovvjament huma rġiel għax dan huwa l-perjodu li fih protagonisti tar-romanzi tagħna huma dejjem irġiel. U għandek ukoll naturalment il-xebħ mar-romanz famuż tal-Albert Camus L''Étranger, il-Barrani. 1942, dan huwa r-romanz illi ħafna kittieba, ħafna qrejja ma iktar importanti minn hekk ħafna kittieba jassoċjaw mal-modernizmu tas-seklu 20. U allura hemm xena simili ħafna, Fredu Gambin, illi ommu qed tmut, qiegħda fis-sodda qed tmut fil-film ta' Marafil Pazzopardi din ix-xena rappreżentata tajjeb ħafna, mela ommu qed tmut u moħħu fit-tfajla u fil-ġisem ta' tfajla li qed tosserva din ix-xena. U tfakkarna fil-frażi famuża dwar il-protagonista tal-Étranger ta' Camus, Meursault, illi jiġi kundanat għal mewt mill-qorti mhux għax qatel bniedem hekk il-tortament bħal kieku għal xejn b'xejn, imma x'ma bekiex waqt il-funeral tommu. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu, lill-Kunsill Malti għall-Arti u l-Kultura, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.